Mument li nissel ferħ ġenwine kif il-fekruna li janatat l-isem net issa tinsab lura fl-ambjent naturali tagħha. Dan fil-waqt li derbi ċar leċitament fuq l-uċuħ ta' tfal preżenti waqt dan il-mument tant sabiħ. Il-fekruna net li propju natat dan l-isem għaliex kienet maqbuda f'xibka b'ganċ f'ħalqa f'Diċembru li għadda ġiet rilaxxata fil-baħar fil-bajja tal-Mixquqa wara perjodu ta' riabilitazzjoni fil-Forti San Luċjan. L-avveniment li fih ġiet rilaxxata kien koordinat mill-Fondazzjoni għall-Edukazzjoni Ambjentali u Nature Trust Malta bħala parti mill-kampanja internazzjonali Litterless, kampanja li ġiet imnedija fl-2011 u li issa tinsab fil-5 fażi tagħha. NetNews kellem mal-President tan Nature Trust Vince Attard li spjeganna l-istorja ta' din il-fekruna li issa marret lura lejn il-baħar u kellimna wkoll fuq il-fatt li l-iskart mhux postu fil-baħar propju sabiex dawn l-annimali ikunu protetti. Illum ovvjament tlaqna fekruna jisimha net li l-amana minn Diċembru. Din kienet instabet ġo xibka u anke kellha xi xlif li belatu wkoll u qed illum wara dax-xhur kollha ta' riabilitazzjoni tlaqnija. L-avveniment abbinajnieh ukoll mal-Ekoskola li Young Reporters fej illum ukoll qegħdin nillanċjaw il-kampanja li Malta terġa' tibda ma' pajjiżi oħra dwar l-iskart li nsibu fil-Gżejjer Maltin u anke fuq l-iskart li nsibu fuq il-baħar. Kif daw jimpattjaw il-biodiversità u lilna l-bnedmin hekk ma noqogħdux attenti biex ma jkunx hawn dal-iskart jiġri kullum kien. Preżenti għal din l-attività kien hemm diversi skejjel membri tal-Ekoskola.